Għal-ħabta tas-satejn ta' wara nofsinhar żewġ karozzi tal-linja ħabtu f'xulxin fi triq il-Kosta Baħar iċ-Ċaq. Riżultat tal-ħabta sewwieq ta' xarabank minnhom raġel ta' 53 sena mill-Inħal Qormi ittieħed l-isptar Mater Dei għall-kura. Żewġ passiġġiera oħra li kienu abbord ittieħdu l-isptar għall-kura minħabba xokk qawwi li sofru. Żewġ persuni sofru ġrieħi gravi wara li kienu involuti fi ġlieda fi triq il-Ġifen San Pawl il-Baħar. Il-ġlieda seħħet tal-ħabta tad-9 tal-ħadd filgħaxija. Min stħarriġ preliminari li sar ir-riżulta li mara ta' 30 sena residenti Siġġiewi u raġel ta' 31 sena residenti Ħattart sfaw feruti wara li allegatament kienu qalaw xi daqqiet minn xi persuni. Wara investigazzjonijiet il-Pulizija arrestaw żagħżugħ ta' 23 sena mill-Mosta li allegatament kienu involut fil-każ. Iż-żagħżugħ inżamm il-Pulizija għal iktar stħarriġ. Inċident li seħħ fi triq tal-Lejber f'Ħażabbar għal ħabta ta' CNS kwarta 2 filgħodu ħalla r-raġel ta' 37 sena minn Ħażabbar stess midrub b'mod gravi. Huwa kienet isuq vettura tat-tip Toyota Starlet meta tilef il-kontroll u ħabat f'karozza li kienet ipparkjata. Huwa ttieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza fejn hemmhekk ġie ċertifikat li sofra ġrieħi gravi.